Daqskemm jinħaj jgħid il-mulej il-mewt tal-midnem jina marniġ Iżda joġobni li jerġa' lura mitri ħażina u jibda Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Nkomplu dil-mixja għażiża tar-Randan eżqsħuti biċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija, forsi huwa l-aqwa mod li bih inqazzu dan iż-żmien minħallu lil mulej iwettaq il-ħidma tiegħu fina bis-smigħ tal-kelma u billi nirċevuh ġewwa fina. Jew nitħejjew għal dil quddiesa billi fiskiet nitolbuh jaħfrilna ħtijietna. Inti għaddejt minn fostna tagħmel il-ġejt u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għal fidwa tagħna mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ oħtna Marija Bonnici. Nitolbu. Twarrab qatt minna mulej il-grazzja tiegħek li bija nagħtu ruħna s-servizz imqaddes tiegħek u naqilgħu dejjem il-għajnuna tas-sema b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Danjel. F'dak iż-żmien Għażarija waqaf f'nofsinhar, fetaħ fommu, talab u qal: minħabba f'ismek la titlaqnix għal kollox, la tħassarx il-patt tiegħek, la twarrabx il-ħnina tiegħek minn fuqna, minħabba f'Abraham il-ħabib tiegħek u minħabba f'Iżrael il-qaddis tiegħek. Lilhom int kont wiegħed nisel blaqat, daqs il-kwiekeb tas-sema u r-ramel ta' xatt il-baħar. Għax aħna mulej sirna l-iżgħar fost il-ġnus u minħabba fid-dnubietna illum aħna ċċekkinna fid-dinja kollha. U bħalissa la hemm iżjed prinċep, la profeta u lanqas mexxej, la hemm offerta ta' ħruq u lanqas sakrifiċċju, la offerta u lanqas inċens, u lanqas baqa' imkien fejn nofrulek l-ewwel frott tagħna jew fejn nitolbuk ħniena. Madanakollu qalbna niedma u ruħna mċekna, jalla inkunu noġbu quddiemek, qisna b'sakrifiċċji ta' ħruq, ta' naċ u barrin, qisna b'eluf ta' ħrief imsemna. Ħajkun hekk illum is-sakrifiċċju tagħna quddiemek u jalla nimxu għal kollox warajk, għax xejn ma jitħawdu dawk li jittamaw fik. U issa b'qalbna kollha nimxu warajk, nibżgħu minnek u nfittxu lilek. Twaqqalniex wiċċna fl-art, iżda ġib ruħek magħna skont il-ħlewwa u l-kobor tal-ħniena tiegħek. Eħlisna skont l-emejjel tiegħek tal-għaġeb u sebbaħ mulej lill-ismek. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjarju ngħidu flimkien, ftakar fil-ħniena u t-tieba tiegħek mulej. Ftakar fil-ħniena u t-tieba tiegħek mulej. Triqatek mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni,
għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi ngħidu flimkien. Ftakar fit-tieqa u l-ħniena tiegħek mulej. Ftakar fil-ħnina u t-tieba tiegħek għax huma minn dejjem mulej. Inti tajjeb mulej. Ftakar fija skont it-tieba tiegħek ngħidu flimkien. Ftakar fit-tieqa u l-ħniena tiegħek mulej. Twajjeb u sewwa il-mulej, għalhekk juri triqatu lil ħatja, imexxi lil imsejkna fis-sewwa, jgħallem lil fqajrin fi triq tiegħu. Ngħidu flimkien. Ftakar fit-tieqa u l-ħniena tiegħek mulej. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wifqa. Gloria tifir ilek Kristu. Gloria tifir ilek Kristu. Erġgħu duru lejja b'qlubkom kollha jgħid il-mulej, għax jien twajjeb u ħanin. Gloria tifir ilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju Mqaddes skont San Mattew. Dak iż-żmien Pietru resaq lejn Ġesu u qallu: Mulej, xi kemm il-darba jrid jonqosni ħija biex jien naħferlu. Sa 7 darbiet? Wieġbu Ġesu: Ma ngħidlekx sa 7 darbiet, imma sa 77 darba. Għalhekk is-saltna ta' smewiet nistgħu nxebbħuha ma' wieħed sultan li rid jagħmel il-kontijiet mal-qaddejja tiegħu. Kif beda jagħmel dan, ħadulu qudiemu wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent. Billi ma kellux minn fejn iroddhomlu, is-Sinjur ordna li jinbih u martu lidu kull ma kellu, ħalli bekk jitħallas id-dejn. Imma l-qaddej jinxteħed qudiemu jitolbu jgħidlu: Sinjur, stabar ftit bija, kollox irrodlok. Is-Sinjur ġietu ħasra minn dak il-qaddej, batu u ħafirlu dejnu. Mela dak il-qaddej joħroġ u jiltaqa' ma' wieħed minn sħabu li kellu jagħtih mid-dinar, qabdu minnhom u beda jafsu. Ħallas dejnek, qallu. Il-qaddej sieħbu jinxteħed qudiemu jitolbu bil-ħnina u jgħidlu: stabar ftit bija u rrodlok, imma dak ma ridx jaf. Mar u xeħtu l-ħabs sa ma jrod kull ma kellu jagħtih. Sħabu l-qaddej jaraw il-ġrajja kollha u sewdu qalbhom ħafna. Marru għand is-Sinjur tagħhom u tarfulu kull ma kien ġara. Imbagħad is-Sinjur bagħat għalih u qallu: Ja qaddej ħażin, meta jiena ħfirtlek dak id-dejn kollu wara li tlabtni bil-ħnina, ma kienx imissek int ukoll tħenna l sieħbek kif ħennejt jien għalik? U saħan bl-aħrax is-Sinjur għalih u taħ fidej min jaħqru sa ma jrod kull ma kellu jagħti. Hekk jagħmel lilkom missieri li hu fis-smawiet, jekk ma taħfrux lil xulxin minn qalbkom. Il-kelma tal-mulej. Naħseb li taqblu miegħi li waħda mill-isbaħ affarijiet fil-ħajja hija il-fatt li aħna ngħixu flimkien, ngħixu f'soċjetà, ngħixu f'komunità, ngħixu fi gruppi u x'hekk. Ħadd ma jieħu gost ikun waħdu. In-loneliness hija waħda mill-problemi ta' żmienna li wieħed iħossu waħdu hija xi ħaġa li tweġġanna qalbna, mhux hekk? Fl-istess ħin il-ħajja ta' flimkien donnu kull ma jmur qed issir problematika. Ħafna ġlied u inkwiet u insomma nibqgħu sejrin biha dil ħaġa. Tgħid għaliex? Tgħid għaliex minn naħa il-loneliness donna dejjem tiżdied, allura l-bżonn nkunu flimkien qiegħed hemm u minn naħa l-oħra l-ġlied ukoll qed jiżdied. Naħseb il-problema hija evidenti u xekk li ħafna drabi l-bniedem tal-lum
qed isir iktar superf, eżiskuti x'qed nifhem bija superf. Li jien naħseb li jiena xi ħaġa iktar minn ħadd ieħor u li ma nħalli l-ħadd kif jgħidu jagħmel bżieq fuq imnieħri u x'hekk. U allura inkun jisni dejjem lest, ikkargat, kif ngħidu x'hekk biex kif naħseb li naqasni xi ħadd inkun irrid intira għalih. Mhux hekk id-dinja tal-lum. U l-paċi ta' bejnietna u ta' qalbna dejjem tonqos, eżiskuti. U Ġesu llum fl-Evanġelju qed jagħtina s-soluzzjoni għal dil problema tant kbira. Evanġelju sabiħ immens, sakemm il-darba jrid jonqos hija sa 7 darbiet. Pietru qallu ħafna sa 7 darbiet. Immaġna xi ħadd jonqsok 7 darbiet, tibqa' taħfirlu. Ma ngħidlekx sa 7 darbiet. Iżda ħanaqrajilkom 77 darba, jiġifieri dejjem. Il-maħfra forsi hija waħda mill-iktar affarijiet ibsin tal-ħajja. U l-kol kemm aħna għaddejna mill-esperjenza li naqasna xi ħadd u forsi naqasna bil-goff u nafu kemm insibuha diffiċli biex naħfru. Però nitolbu ilu lil Alla l-grazzja tal-maħfra. Għax jekk għalija personalment forsi jiġi f'moħħi xi ħadd naqasni u ngħid impossibbli naħfirlu, però jekk nemmen u nħoss il-bżonn li naħfer, u allura nitlob l-Alla l-grazzja li naħfer Alla jtijie l-grazzja ta'. Il-maħfra meta tkun l-iktar diffiċli hija grazzja tal-Alla. U Alla jagħti jennak nitolbu ilu, eżiskuti. L-ikbar problema tkun meta jien ngħid ma rridx naħfer. Dik hija problema serja ħafna għan-nisrani, eżiskuti ta'. In-nisrani li ma jridx jaħfer tafux qed jagħmelux. Qed jagħlaq qalbu għall-grazzja tal-maħfra. U Alla mhux ma jridx jaħferlu ta'. Alla ma jistax jaħferlu. Aħfrinna d-nubietna ngħidu fil-missierna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Waraw l-Evanġelju tal-lum dil-parabola tant sabiħa li qalilna Ġesu. Biex nifhmuha, irridu nifhmu kemm kien mhux hekk l-ewwel qaddej li l-sejt kellu jagħtih 10,000 talent. U t-tieni wieħed li lil dan li ġie maħfur kellu jagħtih 100 dinar. X'differenza hemm bejn l-10,000 talent u l-100 dinar? Mena talent kien użin ta' fidda. Użin mhux żgħir ta'. Ġieli kien 40 u 45 kilo matul iż-żminijiet inbidel. Allura intom timmaġinaw xi jiġifieri 10,000 talent. Jekk talent wieħed kien użin ta' fidda li kien ilaħħaq madwar 45 kilo u xi drabi jiżjed jew ftit inqas. Mela 10,000 talent kemm jiġu? Somma kbira enormi. Tant l-Imperu Ruman laqax fil-baġit tiegħu li l-reġjun sħiħ ma kien jgħaddilu 10,000 talent. Dak iż-żmien qed ngħidu fi żmien Ġesu. Allura x'irid jgħidilna Ġesu? Id-dejn li kellu l-ewwel qaddej mas-sejt kien dejn li jew kien impossibbli jroddulu lura, impossibbli. Mhux diffiċli, impossibbli. Stabar ftit bija kollox inroddlok. X'intalbu jaħfirlu s-sejt ħafirlu imma. X'intalbu jaħfirlu s-sejt ħafirlu. Tafu x'irid jgħidilna Ġesu għux. Alla lielkom ħafrilkom dejn li qatt ma stajtu trodduh lura. Alla lielkom ħafrilkom dejn li qatt ma stajtu trodduh lura. Min naħa l-oħra l-100 dinar, dinar kien il-ħlas ta' ġurnata xogħol ta' ħaddiem fi żmien Ġesu. Allura kien 100 ġurnata xogħol. Dejn li wieħed jista' jroddu lura. Mela Ġesu jrid jgħidilna min naqaskom bniedem ieħor li naqaskom kemm naqaskom huwa dejn bħal 100 dinar. U x'hekk, mentri intom lill-Alla nqastuh b'ammont li ma jistax jitqies. Eżis ħuti x'niġu biex naħfru. Jekk aħna niffissaw fil-wiċċ jew fl-għajnejn tal-persuna li naqsitna, insibuha impossibbli naħfru. Jekk aħna niffissaw fuq is-salib, fuq Alla li lilna ħafrinna tant, kif nista' jien ma naħfirx lil min naqasni u mbagħad nippretendi l-Alla jaħfer lili? Kif nista' ma naħfirx jien lil min naqasni u mbagħad nippretendi li Alla jaħfer lili? Walla jew niftakru f'dak li kien jgħidilna San George Preka li l-skurċifiż kien se jaħlu ktieb il-kbejr raw xaqa l-kbejr
Qed issiba diffiċli biex taħfer ngħid lili ta' jekk jien qed insiba diffiċli biex naħfer. L-attenzjoni tiegħi ħandawwara minn fuq il-persuna li naqsitni għal fuq is-salib ta' Ġesu. U x'ħin inħares lejn is-salib ta' Ġesu allura nirċiev il-grazzja tal-maħfra ta' u naħfer. U x'hekk. Eżis ħu tiegħu nitolbuh bil-qalb il-mulej f'dan iż-żmien tar-randan. Li nagħmlu dil-mixja ta' konverżjoni. U x'hekk. Niftakru li bħala bnedmi li ngħixu flimkien ħanirfsu l-kallijiet ta' xulxejn kif ngħidu, impossibbli li le. Meta jiġri hekk, meta xi ħadd iweġġana, l-ewwel nett niftakar jekk jiena jeħtieġ naħfer lil xi ħadd, żgur li hemm ħafna oħrajn li jeħtieġilhom jaħfru lili. Mhux hekk? Bnedmin aħna. L-ewwel pass, it-tieni l-iktar wieħed importanti. Jekk weġġani xi ħadd u jiena jeħtieġ naħfirlu, ara kemm weġġajt jien lill-Alla u kif nista' jien nippretendi li nitlob maħfra l-Alla u Alla jaħfirli jekk jien m'iniex lest naħfer, kif nista' ngħid jiena l-missierna bil-qalb u ngħidlu aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina jekk jiena m'iniex lest naħfer, eżis ħuti. U għalhekk dan nitolbuh bil-qalb illum il-mulej Ġesu. U li jagħti jiena l-grazzja tal-maħfra, mulej ħarisni milli Alla ħares qatt jiena ngħid ma rridx naħfer. Lill-Alla nista' ngħidlu mulej jien nixtieq naħfer meta insiba diffiċli jifhimni Alla. Għatiji li jint il-grazzja tal-maħfri u jifimni. Il-problema tkun, u problema serja ħafna n-nisrani, jekk nagħlaq qalbi għal-maħfra. Jekk nagħlaq qalbi għal-maħfra li naħfer lil ħaddieħor, nkun nagħlaqt qalbi biex nirċievi l-grazzja tal-maħfra minn għand Alla. Kjoġobkom qmu bil-wieqfa. Ħuti Jeżies, nitolbu lill-Alla missierna biex nkunu lesti li nħennu u naħfru lil ħutna bl-istess mod kif aħna nixtiequ li hu jħennu jaħfer lilna. Ngħidulu bil-qalb, ieqaf magħna mulej bil-grazzja tiegħek. Ieqaf magħna mulej biex l-insara jingħarfu mill-kapaċità tagħhom li jħennu jaħfru lil ħuthom il-bnedmejn. Nitolbu, ieqaf magħna mulej bil-grazzja tiegħek. Biex jent tratta bil-qlub jibsa ta' min jonqos mill-ġustizzja u l-ħniena maħutu. Nitolbu, ieqaf magħna mulej biex min jirċievi azzjoni ħażina mill-oħrajn ma jpattejx id-deni bid-deni. Nitolbu, ieqaf magħna mulej bil-grazzja tiegħek biex it-talba tagħna, it-talb tagħna ikun jesprimi l-indiema tal-qalb u l-konvinzjoni li aħna l-koll għandna bżonn tal-maħfra tiegħek. Nitolbu, ieqaf magħna mulej. U jekk illum nitolbuh il-grazzja li naħfru lil mulej nitolbuh il-grazzja wkoll li nitolbu maħfra ta' il-qaddej jirċieva l-maħfra x'hen talab il-maħfra. Ħafna drabi aħna għandna dal-vizzju ikraħ li x'innindunaw li weġġajna l xi ħadd nagħmlu ta' birruħna ma ġara xejn. Le jkun ġara li nitolbu maħfra hija xi ħaġa importanti ħafna, u għalhekk nitolbuh bil-qalb illum il-mulej. Jatina l-grazzja li naħfru u li nitolbu maħfra. Nitolbu, ieqaf magħna mulej bil-grazzja tiegħek. Nitolbuh mulej jibiet minna l-maltemp li jagħmel l-ħsar imma jibgħatilna x-xita f'dan iż-żmien tant importanti għax-xita. Nsellmu bil-qalb lil ħutna kollha semmija li jieħdu sehem f'dil-quddiesa permezz tat-television u ta' mezzi oħra. Nitolbu mod speċjali għall-anzjani, għall-morda, għal persuni bi bżonnijiet speċjali, għal dawk kollha li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli. Nitolbu eżis ħuti wkoll għall-immigranti li jieħdu sehem f'dil-quddiesa, għal dawk li jeħtieġu t-talb tagħna u għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom u fiskiet noffru t-talba tagħna lill-mulej. Ieqaf mulej, ilqa mulej dan it-talbum li tagħna bħala sagrifiċċju li jogħġbok. Għatina qalb kbira u ġeneruża, kapaċi li taħfer u tħobb b'sens ta' ħniena ma' kulħadd. Bi Kristu Siedna. Imbira kient mulej Alla tal-ħolqien kollu
għax fit jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Imbierek int, Murej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qan Murej Alla tagħna qum li uniedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni b'ulejn suħiti u dinuk tiegħi. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk Mulej biex il-vittma tas-salvazzjoni li sejrin nofrulek tnaddafna minn ħtijietna u taqilgħalna l-ħniena tiegħek bi Kristu siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew, Mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Int tas-saħħa ta' wliedek waqt ġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li jiżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' l dejjem. Għalhekk mal-qaddis u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda Qaddejs, Qaddejs, Qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sewwent Mulej, int lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dunubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, salvana ent, o salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek Missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Softan Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, speċjalment Marija Bonici. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem
flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-arus tagħha San Giusepp, mal-Apostli, il-Martri u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-slim u l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulejn tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt inferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha, ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħoq li tidħol dak is-saqf tiegħek. Iżdejt kelma waħda u ruħ tiegħi tkun imfejn. Ġisem ta' Kristu jħaddisni. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma tal-bi kun ħanin. Soba kbira b'qalbi minikta, għal dnubieti wiskefrin. Henna li, ja henna li, o Ġesu, Skur għadwan zid, izdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jina rrid. Twissietek kolla mħabba, bahar dija ta' kull ġid. Taħt riġlejjar sis pal-kiku ma konċ tiegħi tissir. Henna li, ja henna li, o Ġesu,
skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Lilek għajnet għalena kollha, sita kollox jinwarrab. Biex jaħasra jisil fruħa, flok tjubietek jinġarrab. Henna lija, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Alla tiegħi jien sammartek, qalb wiskif rama salib. Waqt li inti ħajti sommi, f'qalbek bozza ta' ħabib. Henna lija, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Ejjew eżis ħuti kif għandna lil Ġesu ġo fina nitolbuh li meta nsibuha diffiċli biex naħfru jew nitolbu maħfra. Niftakru f'Ġesu jaħfer lil dawk minn fuq is-salib u xekk, jaħfer lil dawk li għamlulu dik il-moħqrija kollha. Nqumu bil-wieqfa u nsellmu l-Ġesu msallab bil-qalb billi ngħidu nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nitolbu. Itqarbina mqazza li għamilna mulej, tatina l-ħajja, issaffina minn ħtijietna u tħarisna minn kull ħażen bi Kristus jedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Wieqfa kienet imdikkiha, l-om ħdejn bina fid-batiha, fuq salib il-drenben. Ta' din l-om il-qalb maqsuma, f'dak li mrar bluġieħ mitmuha, nifet sejfin nikmet. Kem dbatiha f'qalb uġuha, li madwejja li nifniha, ħasset l-om imbirka.